Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dix-xipri tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Minn din is-silta li għadni kemm rajt tgħidilna l-verità teħliskom, imma tweġġa'. Il-verità sabiħa għax taraf bniedem x'inhu, imma nkunu realistiċi mhux dejjem tkun f'posta, tkun taf il-bniedem minn xi xibati kultant aħjar tagħmel pastura u ma tgħid xejn. Jien spiritu pront u ma naħsibix darbtejn u ma neħebix wara subajja għandu nikkontrolla aktar għax tiġini għal kultant. Imma umana bħal kulħadd u naf nammetti miegħi nifsi li żbaljajt. Mulej Ġesu, ħafna drabi l-mentalità tad-dinja tagħna ngħixu f'gidba. Iġġalna naħsbu li aħna eterni, li ħadd ma jistalina, li ser insibu il-ferħ fl-affarijiet materjali. Enna nħarsu aktar lejn il-kelma tiegħek għax fija biss hemm il-ħajja ta' dejjem.